Gvern Nazzjonalista biddel il-liġijiet ambjentali ta' Malta biex il-kumpanija BWSC tkun tista' tifranka 20 miljun euro billi tibni power station li tħammeċ aktar fabbrika tal-kanċer bl-standards tal-Afrika f'Marsa Xlokk. Dan il-każ imur lura l-aħħar amministrazzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Iżda fil-ħarġa tal-ħadd il-Gazzetta kulħadd ippubblikat dokumenti illi raw id-dawla l-ewwel darba u li juru kif direttament wara din id-deċiżjoni kien hemm kandidat ta' Simon Busuttil fuq l-10 distrett. Fil-fatt kien l-eks ministru deputat parlamentari tal-Partit Nazzjonalista George Pulicino illi iddeċida illi l-liġijiet ta' tniġġis tal-arja f'Malta jinbidlu mill-lejl għan-nar biex il-BWSC tkun tista' tirbaħ il-kuntratt tal-Power Station tal-Heavy Fuel Oil f'Dellimara. Malta kienet opponit bis-saħħa it-talba tal-BWSC li liġijiet tal-ambjent jinbidlu biex Malta tkun tista' tuża il-Power Station offruta mill-BWSC li tipproduċi aktar emissjonijiet u skart perikolus minn teknoloġiji oħrajn li kien hemm fis-suq. Iżda meta ndunaw li qed isibu oppożizzjoni, l-ogħla uffiċjali tal-BWSC illi fil-passat kienu implikati f'każijiet ta' tħaxxim għall-kuntratti talbu lill-Ministru George Pulicino u l-Segretarju Permanenti tiegħu Chris Chantar sabiex jibdlu il-liġi mill-aktar fiss biex il-BWSC tkun tista' tiffranka 20 miljun euro billi tibni power station tniġġes aktar. Fitra lill-Ministru għall-Affarijiet Rurali u l-Ambjent George Pulicino fl-aħħar ta' Novembru 2007 waqt li ssejħa l-offerti għal Power Station il-ġdida kienet għadha miftuħa. Id-direttur tal-BWSC Martin Koch Jensen jitolbu biex ibiddel il-liġi tal-ambjent sabiex il-kumpanija tkun tista' tifranka 20 miljun euro fi spejjeż biex tnaqqas it-tniġġis. Fi kliem ieħor, kieku ma nbidlitx il-liġi, il-BWSC kien ikollha tonfoq 20 miljun euro oħra sabiex il-Power Station illi bena il-Gvern Nazzjonalista tkun tista' tilħaq il-livelli ta' tniġġis baxxi aċċettabbli skont il-liġi Maltija. Madankollu il-BWSC ma ridux jagħmlu dan u minflok talbu lill-Ministru jibdel il-liġi. Meta Malta ġiet affaċċjata bit-talba tal-BWSC sabiex Malta tibdel il-liġi, l-ogħla uffiċjali tal-Malta taw parir lill-Gvern biex jibgħathom jixxejru. F'Diċembru 2007, fitra urġenti l-uffiċjal kap eżekuttiv tal-Malta, il-Chief Technical Officer, l-Inġinier Peter Grima, jinsisti illi il-liġi m'għandix tinbidel biex f'Malta ndaħlu power station ta' livelli mill-iktar baxxi. Fil-fatt, iqabbel it-teknoloġija tal-BWSC bħala waħda illi hi rħisa, iżda li tajba għall-Afrika u mhux għal Malta. Malta tant inkwetat bil-pressjoni li kienet tagħmel il-BWSC fuq il-Gvern Nazzjonalista li l-avukati tagħha saħansitra talbu li d-dikjarazzjoni tal-Inġinier Grima għandha tintbagħat lill-Ministeri kollha konċernati u lid-Dipartimenti tal-Kuntratti sabiex żgur jiġi evitat illi tinbidel il-liġi. Malta ddeċidiet ukoll li twieġeb lill-BWSC u tgħidilha li t-talbiet tagħha biex tibdel il-liġi ta' kwalità tal-arja ta' Malta sabiex tinbena power station li tniġġes aktar ma kinux aċċettabbli għal pajjiżna. Iżda, il-Ministru Pulicino fl-4 ta' Jannar ħareġ avviż legali li permezz tiegħu bidel il-liġi biex f'Malta ikunu jistgħu jinbnew power stations li jħammġu aktar. Ħaġa tal-iskantament. Meta jalqu l-offerti fl-2008, il-BWSC tirbaħ il-kuntratt e kif titfa' offerta biss 3 miljun inqas mit-tieni li irħas offerta. Kieku l-Ministru George Pulicino ma bidilx il-liġi, l-offerta tal-BWSC kienet tkun ta' 20 miljun euro aktar u Malta kienet tagħżel power station li tniġġes inqas, lesta biex taħdem bil-gass naturali. Gvern Nazzjonalista bih il-kwalità tal-arja f'Malta, bih is-saħħa tal-poplu Malti sabiex il-kumpanija Daniża BWSC tifranka 20 miljun euro. L-istess nies li ħadu dawn id-deċiżjonijiet kontra s-saħħa tal-poplu fl-2008 għadhom imexxu il-Partit Nazzjonalista illum. Il-BWSC għażlu l-aħjar ħaġa. Simon Busuttil ma qabilx mal-proġett tal-Gvern Laburista li waqqaf darba l-dejjem l-użu tal-heavy fuel oil f'pajjiżna. Għaliex ser tibnu power station oħra meta aħna diġà moqdijin fil-ġenerazzjoni tal-elettriku? Għaliex? M'hemmx bżonn illi tibni power station oħra. Għaliex għandna diġà biżżejjed ġenerazzjoni tal-elettriku. Għandna pereżempju power station ġdida li semmejna tal-BWSC illi ħalla Gvern Nazzjonalista